id-Dipartiment tal-Informazzjoni suppost jiddisemina informazzjoni oġġettiva, l-istatistika, il-fatti. U mbagħad l-opinjonijiet jagħmluhom il-partiti. Jiġifieri il-gvern għandu dritt joħroġ bl-affarijiet tiegħu, l-oppożizzjoni għandha l-obbligu illi tikkritika u l-gvern għandu dritt li jwieġeb. Jekk irid jagħti opinjoni suġġettiva u jattakka b'dak il-mod, allura juża Super One. Imma jrid jifhem illi Super One u d-DOI u l-PBS huma entitajiet differenti, waħda tal-Istat, imħallsa mit-taxxi verament tagħna l-koll u l-oħra mill-maratoni li jiġboru. Meta jrid juża b'mod partiġjan, juża flus il-maratoni, mhux flus il-poplu, id-demokrazija jekk taħdem. Id-DOI, huwa Dipartiment ta' Informazzjoni, mhux Dipartiment tal-Opinjoni, mhux Dipartiment tal-Partit Laburista, mhux Dipartiment ta' kontra l-Oppożizzjoni. Huwa Dipartiment li huwa mħallas bit-taxxi tan-nies il-poplu kollu ta' Malta u allura jrid ikun oġġettiv. Li hu joħroġ l-informazzjoni b'mod autonomu